Problema teknika fis-sistema tal-kumpanija Go li żviluppat f'Diċembru waslet biex għadd ta' donazzjonijiet imwiegħda minn numri reġistrati ma' din il-kumpanija spiċċaw kienu reġistrati darbtejn. F'istqarrija il-kumpanija qalet li minkejja li donazzjoni ġiet reġistrata b'mod doppju l-ebda klijent ma ġie mitlub iħallas darbtejn għad-donazzjoni tiegħu. Id-diskrepanza bejn l-ammont li der tul il-maratoni fuq it-televiżjoni u ċ-ċifri ta' kemm fil-fatt inġabru flus kienet ta' madwar 100.4 miljun euro. Il-maratoni li kienu affettwati minn din il-problema kienu l-istrina tad-Dar tal-Providenza tal-Caritas u żewġ maratoni ta' ġbir ta' fondi organizzati miż-żewġ partiti politiċi. L-ebda waħda minn dawn l-entitajiet ma kienet taf din il-problema teknika u kien fi frar li għadda meta Go bdiet bl-eżerċizzju ta' rikonċiljazzjoni li fih instabet id-diskrepanza. Il-kumpanija sabet x'wassal għal din l-anomalija u qed timplementa l-miżuri kollha li hemm bżonn biex dan ma jerġax iseħħ. Intant is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċiddijoċesi Michael Patros qal li kważi nofs dan it-tnaqqis, ekwivalenti għal 654,000 euro, se jaffettwa l-pjanijiet tad-Dar tal-Providenza u l-Caritas b'impatt dirett fuq il-ħidma ta' dawn iż-żewġ istituzzjonijiet ta' karità tal-Knisja.